Preview. Preview. Kert, għal-programmi għal Mixzone li tuber ta' Arsenal. Fejmakom għan kont nitkellem dwar il-logħba tal-biraħ lura bej Lens u Arsenal l-ewwel logħba away tal-gruppi tal-Champions League. Kienet telfa diżappuntanti ħafna. L-ewwel telfa għal tal-istaġun ukoll ġiet kellha tasal fl-Ewropa. Li nistgħu ngħidu fuq il-logħba ftaħna l-vantaġġ, malli ftaħna l-vantaġġ waqajna naqlura, rajna il-Lens ġejjin bil-mod u verament immertu bil-gol ta' draw, kienu pożittivi ħafna, speċjalment fuq l-attakk, m'għamlux seks żbalji fej apparti il-gol tagħna biss ma kellhom żball li wassal għal attakk perikolosi ieħor min-naħa tagħna. Nixtieq nitkellem fuq l-logħba ta' Kai Havertz kellu logħba diżappuntanti ħafna, nemmen li ġenerali t-tim kollu kellu logħba diżappuntanti, però Kai Havertz għalija jispikka aktar mill-oħrajn. Odegaard ukoll il-futbol tiegħu kien verament naïv ħafna, sideways lura l-qudiem qatt ma jkun pożittiv. Trossard nemmen li ma kellux jibda l-braħtura wkoll. Trossard kwadaf kandu ġej minn injury, nemmen li kellu jidħol mal-ħin waqt il-logħba. Saka l-istess, saka ġa konna għedna li ma kellux jibda mal-Bournemouth u anke l-logħba kellu injury ma' Tottenham u illum reġgħu weġġa u jidher biċ-ċar li weġġa serjament. Anke kif għal-arti ta' wara l-logħba għalli it didn't look good, żgur li ħanħossu ħall-logħba tagħna ħadd importantissima kontra s-City. Fuq il-logħba kif diġà għedt ma konniex kawt ħafna malli ġabulna draw u Lens ħadu l-vantaġġ. Waqafna, kellna 3 tackles fej sajna nġibu draw faċilment, biss però li jgħet minn taħt, ħatoqgħod qassam lura mad-difensuri u mal-fullbacks u terġa' lura u ma tmur imkien, nemmen li hemm problema. Ħanerġa' ngħidha, għajjejt ngħidha fil-programmi oħra, nemmen li bħala futbol naqqasna ħafna mis-sena l-oħra, qegħdin imbagħtu iktar biex nattakkaw speċjalment. Rajna l-Raja, alright on the whole, kellu partita tajba, biss però l-ewwel gowl nemmen li tortijaw, femma dak il-distribution pass lil Tomiyasu ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex wasal. Tomiyasu forsi se tagħmel aħjar biex jantiċipa l-ballun qabel l-attakkant, ħadu l-attakkant u minn hemm żvoltaw l-attakk u ġabu l-gowl ta' draw li kien ġmil ta' gowl ta' Lens. It-tieni gowl ukoll ġie minn żball imma l-linja. Il-Lens konna din jaħdmu verament tajba, beda jħallu d-Dember player waħdu fuq penalty spot, rajnija kamil darba. U fit-tieni ħaf waslu għal-gowl tal-rebħa, gowl ta' Wahi. Wahi huwa akkwist tajb ħafna għal-Lens, player verament promettenti. Lens nistgħidilkom kienet l-ewwel rebħa wara 21 sena fl-Ewropa. L-aħħar darba li rebħu fl-Ewropa kien kontra Milan u l-istess bdew minn taħt dawn il-partita u dawn ir-riżultat u hekk reġgħu għamlu l-braħtura kontrina. Nemmen li ħafna players din is-sena
għalkemm konna fl-istess livell. Nemmel li hemm zone break, nemmel li l-partita apertura kellu jibda Nelson, żgur. Nelson kwaħdef li kienet għaddej fi forma tajba ħafna, Smith Rowe ukoll, nispera li għax ma li daħal Smith Rowe ħloqna u krejna ġi ċansijiet perikolużi. Nistenna faċilment ġibna draw. Kien ma li daħal Smith Rowe kien verament pożittiv fingollur f'minnhom kien hemm azzjoni li jagħmel kollox waħdu prattikament rebaħ il-ballu waħdu xutja u kien il-bot mill-asta u ġi ċentrali u samba bla problemi seta faċilment jibmanċa l-ballun. Bis però Smith Rowe apparti minn dik l-azzjoni nemmen li ħafna spazju li beda joħloq għalih innifsu kien verament tajb ħafna u pożittiv. Nemmen li Smith Rowe għandu jkollu ċans żgur ma' City li jibda, jena nemmen li Rice u Partey u Odegaard għaversi kollu nqala u Smith Rowe nemmen li għandu bżonn imur mal-linja u mal-linja oħra jilgħab Nelson. Tejli Trossard on the whole ma kienx ħażin, biss però nemmen li ma kienx daqshekk sharp fejn is-soltu il-first touch tkun verament ħażina ta' Trossard ma li qasmulu ballu l-kontroll ta' ballu jita ballu nġiex medrebot minnu nemmen li kan ġej mill-injury jaffet żgur biss però bejn Nelson u Trossard nemmen li bħalissa għandu jibda Nelson però dan ħollu f'dajarti ta' żgur li jaf x'nu ħajjar għat-tim u żgur li jaf x'nu aħjar għal kontra City. Lens studjawna tajjeb ħafna wkoll fit-tina frajnijhom jilagħbu bil-low block bħal diversi timiet li jilagħbu dis-sena. Lens kulħadd jaf li huma tim verament tajbinhom ukoll sa oħra ġew it-tieni fil-lig tagħhom telfu lig għal punt, jiġifieri baqgħu verament bl-istess players ġestraw il-waħi u tliet oħra. Żgur li bir-rebħa li kellhom ma serqu xejn, kellhom partita pożittiva ħafna, irdu nagħmlu rasna, għadna fiċ-ċans żgur fil-grupp qegħdin it-tieni, Sevilla u PSV ġew draw li tagħmel il-grupp iktar interessanti issa kont ikun close ta' xulxin u nemmen li aħna u Lens u Sevilla u PSV ħatkun taqtija tajba ħafna. Nollu rasna, morru għal batana li ħadd, l-logħba li ħatkun totalment differenti ħafna, sidetu ġejjin minn telfa, żgur li mhux ħajħdumna easy, nemmel għandna rekord ħażin ħafna kontra City home, inna ma nirbħulhom madwar 12 logħba tal-inqas, mhuwiex rekord tajjeb xejn. Jalla waqfu dak ir-rekord u nkunu nibqgħu ninsistu biex imorru għar-rebħa u nkomplu nibnu minn hemm. Dak kien kollox minn naħa tiegħi. Grazzi, sa ngħaddu għar-reklami, kif nġidu nagħmel reklami ħanisimgħu il-Ġan Fenek biex jitkellem u jagħti l-analiżi tiegħu bejn Manchester United u Galatasaray. Grazzi. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
ħajja tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tigwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minna u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker, żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Tislima lilkom eżis telespettaturi u nilqakom għal dawn il-kommenti rigward il-partita Old Trafford it-tieni minn daqstan partiti, it-tieni telfa infila fil-UEFA Champions League kontra t-tim ta' Galatasaray. Sfortunatament ovvjament il-prestazzjoni flok titranġa qed tigrava. Dejjem immaqdaru sfortunatament bħalissa maħniex għaddejjin minn żmien feliċi, kif kulħadd jaf, telf u dwejja għas-supporters tat-tim tal-Man United ferħu glorja għal dawk li grazzja magħna m'għandhomx. Kulħadd jaf minn huma dawk it-timijiet mhux ħanoqgħod nenfasizza u ngħid min qed jieħu gost dawn il-wirijiet hekk tant fqar mit-tim li aħna nżommu miegħu. Ovvjament tipprova tagħmel ftit kuraġġ imma min xandira l-oħra il-prestazzjoni qiegħda dejjem tmur għall-ar sfortunatament. Il-bieraħ rajna xi ritorni wkoll fl-ewwel 11, rajna wkoll min-nuqqasijiet ta' plejers li s-soltu jkunu titolari, plejers li ovvjament huma mweġġajn, però l-ebda skuża mi aċċettabbli għal 7 telfa minn 10 partiti. Dejjem ngħid performance qed tkun daqsxejn diżappuntanti, anzi ħafna mhux daqsxejn, flok nirranġaw għall-aħjar mill-ħażin sejrin għall-ar kif ngħidu f'ċertu festi u f'ċertu banet waqt il-marċ ta' filgħodu. Jasal l-ewwel gowl fi 17 minuta, Rasmus Højlund, Rashford jaħrab mal-linja, cross perfect, daqqa ta' ras Rashford li qiegħed ikun kwiet tista' tgħid qed ikun maqtuħ kważi tul id-design minuta għajr għal dawk il-5-6 minuti li xi kultant jassisti lil sħabu biex bekk jasal il-gowl ta' Højlund nerġa' ngħid u jasal l-iskor ta' wieħed xejn ftit minuti wara li eks Wilfried Zaha kont semmejtu fil-bidu ta' meta wkoll telgħu il-gruppi minn żball ta' dalgħod tista' tgħid u ħarġa forsi ħażina ta' Onana li mill-logħba l-oħra qiegħed sfortunatament ikollu prestazzjonijiet fqar u wirijiet mhux daqstant pożittivi. L-eks Wilfried Zaha li jingħaqad mal-Galatasaray mingħand Crystal Palace jagħmel l-iskor ta' 1-1. Naħseb taqblu miegħi dina qed tiġri kważi f'kull partita niskurjaw aħna ftit sekondi minuti wara naqalgħu il-gowl ta' draw jew fl-eventwalità il-gowl li bih qiegħdin ndawru r-riżultat kontra tagħna, goals li ovvjament huma iPad tim li niftakruh tajjeb konna tim fil-passat, tim ta' glorja f'partiti bħal dawn, it-timijiet l-oħrajn kienu kważi jibżaw minna kemm home u kemm away. U naħseb illum kulħadd qed ikun looking forward li jilgħab kontrina kemm f'Old Trafford u kif ukoll f'partiti barra minn Old Trafford barra wkoll f'dal każ fiċ-Champions League mill-Ingilterra. Nagħlqu l-ewwel ħaf bl-iskor ta' 1-1, karti sofor Torreira, Casemiro Dalot, ovvjament u bekk nitlu għal mistrieħ bl-iskor ta' 1-1. Tina ħaf rajna l-introduzzjoni ta' Eriksen, 45 minuta fl-opinjoni tiegħi li kienu tajbin, Eriksen kellu performance tajba. Fil-59 goal offside ovvjament bil-VAR jitħassar mill-istess Højlund, l-awtur tal-ewwel goal iva offside nammettu, u ovvjament l-iskor sa dak il-ħin kien għadu 1-1. Fis-67 fis-67 minuta Højlund ħarba minn nofs il-ground wara żelqa tad-difensur Xellugi ta' Galatasaray,
goal mill-isbaħ 1-1 fuq il-goalkeeper ta' Galatasaray Muslera, l-goaler veteran li niftakru ħanka fl-Italja fl-antik passat tista' tgħid mal-Lazio. Jagħmel l-iskor 2-1 u minn hemm l-andament tal-partita inbidel għal wieħed drammatiku tista' tgħid fil-71 minuta nerġgħu ngħidu ftit minuti wara il-gol tal-Man United żball repetut logħba wara l-oħra Martoglu tista' tgħid tagħmel l-iskor b'2-2 id-difiża dak il-ħin naħseb marret tieħu nasa ma nafx taqblux miegħi għax vera kellu ħarba sempliċi ħadd ma kien qiegħed iżommu tista' tgħid u b'din il-ħarba jagħmel l-iskor ta' 2-2 u mbagħad ovvjament jasal l-episodju tant sabiħ ta' Onana pass fqir pass medjokri li fih tkeċċa Casemiro fl-opinjoni tiegħi jagħmel xogħlu. Ovvjament l-aħħar raġel l-iżball ma kienx ta' Casemiro, wara l-iżball kulħadd taref ovvjament, imma l-iżball ma kienx ta' Casemiro. Imma l-iżball naħseb kulħadd jaqbel miegħi kien Onana pass li Lindelof taħ il-ballun u tista' tgħid minn azzjoni sempliċi minn azzjoni li seta' tella l fuq seta' anke tefa' barra xeħed f'saqajn il-plejer tal-Galatasaray fejn profetta ruħu u hemmhekk sar il-penalti. Icardi ex Inter ifalli dan il-penalti li ovvjament xorta l-istess plejer kien il-protagonista ġiex minuti wara fejn ovvjament skurja l-gol tar-rebħa tal-Galatasaray u li ovvjament qata' qalb is-supporters Benjamini tat-tim minn Manchester fejn qabel konna ngħidu Manchester is red. Issa ir-riżultati juru mod ieħor ovvjament u ħaniqaf hemm fuq Manchester jekk jiġred jew le sewwa. Mela Icardi ovvjament sikket għal kollox is-supporters ta' Man United ċib fuq Onana tista' tgħid li waħda mill-performances l-aktar li ma laqtitniex ta' Onana f'din il-partita li ovvjament sal-aħħar mbagħad minuti sekondi tal-partita l-iskor baqa' ta' 3-2 favur Galatasaray. Mela, ovvjament, żewġ telfiet minn daqstant partiti fil-UEFA Champions League imrisna ma' Copenhagen, ovvjament telfiet li ma jagħmlux kuraġġ lit-tim tal-Man United, lis-supporters tal-Man United, ovvjament xnijat, diskors, media, tibda tisma' wkoll li Ten Hag għandu jarfu r-responsabilità, ovvjament Ten Hag qed jipprova nemmen jagħmel xogħol u l-instabilità fid-dressing room u ovvjament l-instabilità fl-ownership li ilha issa tkaxkar tant u tant huma kollha punti minus punti nuqqasijiet serji għat-tim tagħna li aħna tant nissapportjaw u ovvjament dispjaċir li aħna li kbirna tista' tgħid fi 30 sena kemm inni ħaj 20 sena kemm inni nsegwi l-futbol, għamilt l-isbaħ 10 snin 15-il sena nara l-glorja fit-tim tiegħi, it-tim li nżomm miegħu jiena xi tim fil-verità huwa tant tal-qalbi b'dawn il-wirjiet minn mindu telaq Sir Alex Ferguson ovvjament flok impruvjajna staġun wara l-ieħor b'dispjaċir ngħid li ovvjament qed ikollna partiti li jaqtawna qalbna u kważi waqt il-ħin tal-logħba u anka wara tieħ ta' qalb u jaħda wara l-oħra li ovvjament kważi il-kelma daqsxejn goffa dawn il-momenti qegħdin noħduhom minn saħħitna. Nixtieq nirringrazzja lit-telespettaturi tas-sosten li dejjem tagħtu lill-Kamra Sportiva u lilna l-YouTubers qabel ma nagħlaq din ix-xandira rekordjata li tajjeb li ngħidilkom ħammorru għar-riklami biex imbagħad ikollna l-analiżi tal-partita li ntlabet l-erba' taċ-Champions League tista' tgħid il-bieraħ partita bejn Borussia Dortmund u Milan. Grazzi tas-sosten u tal-kuraġġ tagħkom u nagħtikom il-kumplament tal-lejla tajba u ovvjament fit-tajjeb u l-ħażin min-naħa tiegħi Glory Man United. Grazzi.
niskużaw irwieħna, Joseph Magri l-intervent tiegħu kien hemm xi problemi tekniċi illi dan l-intervent kollu jinqata' ħesrem. Sfortunatament dan huwa programm live għal daqstant dawn huma affarijiet illi jistgħu jiġru mill-bdejt niskuża ruħi biss l-intervent sħiħ ta' Joseph Magri ser joħroġ għada filgħaxija fil-programm Mix Zone li ser ikun hemm skedat. Jista' jkun li ħajkollna xi tibdil ukoll fl-iskeda tagħna biss ħanarfukom dan kollu fil-sijat li ġejjin anke kif naraw kif ser insolvu din il-kwistjoni. Biss nerġa' ntenni l-intervent ta' Joseph Magri sħiħ fuq il-logħba Borussia Dortmund Milan ser jaħroġ iżjed tard għada mal-interventi ta' Karl Parnis u Kopajt Chris għal lobbiet li bħalissa maddejjin fil-UEFA Europa League bejn Liverpool u San Gilloise u Roma u Servette. Għal daqstant niskużaw rwieħna u nserħu ras il-parti ta' Milanisti il-YouTuber ta'kom se jsemma leħnu fi programmi ħor mistensiela Mix Zone. Qabel ma nagħlaq però bħas-soltu se nkun jien darba li nirringrazzja l-sponsors il-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Il-verżjoni editjata ta' dal-programm ser toħroġ daqs sija oħra fuq il-YouTube channel tagħna daqs tant tinsewx tidħlu hemmhekk u tafsu subscribe ħalli ma tkunu tliftu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu fuq il-partna tagħna tal-Kamra Sportiva. Il-programm li jmiss ser ikun il-programm tal-Orjana Brinkata għadha fis-sitta il-programm il-Kamra tal-Kamra Sportiva fejn se nipprevedu wkoll dak kollu illi ser ikun qiegħed il-Kamra Sportiva se tkun qiegħda toffrilkom fil-ġimgħa li ġejja. Mela, nerġa' ntenni niskużaw ruħna l-problemi tekniċi li kellna fl-intervent ta' Joseph Magri, l-intervent tiegħu fuq Borussia Dortmund Milan ser joħroġ għada waqt il-programm Mix Zone li se jkollna fid-9. Grazzi ħafna, ħudu ħsieb u komplu segwu dejjem il-programmi li qed ikollna fil-Kamra Sportiva. U nerġa' nfakkarkom Borussia Dortmund Milan fil-programm ta' Mix Zone ta' għada fid-9. Saħħit!